Għal-Ministru tas-Saħħa Chris Fern li 7,000 persuna damu 6 xhur jistennew għal appuntament fl-outpatients ifrott l-attività li qed iżżid sena wara l-oħra f'dan id-dipartiment. NetNews taqsal il-Ministru jekk tinkwetaħx ix-xena mxandra lejliet fuq netnews.com.mt biex jiren ta' persuni jistennew bil-wieqfa għal tul ta' ħin fl-outpatients biex jinqdew. Dan fid-dawl ta' rapport maħruġ tal-jimilu mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali l-NAO li żvela ċifra xokkanti ta' 7,000 persuna li damu jistennew 6 xhur għal appuntament. Iżda d-Deputat Prim Ministru ipprova jqabbel iċ-ċifri ma' dawk ta' żmien gvernijiet nazzjonalisti minkejja li l-Partit Laburista issa ilu 6 snin fil-gvern u meta affaċċjat mill-ġdid biċ-ċifri tas-sitwazzjoni tal-lum anke wara l-weda fil-manifest elettorali Laburista ta' 6 snin ilu li jnaqqas il-pressjoni fuq l-outpatients, il-Ministru Fern insista li dawn il-problemi huma frott l-attività kbira fl-isptar. Dan ir-ritratt juri l-attività li għaddejja fid-Dipartiment tal-Outpatient. Minnaħa l-oħra u ħassu skomdu jikkummenta jekk il-politika tal-gvern li minn sena l-oħra jżid il-baranin f'pajjiżna hix iżid il-pressjoni fuq il-ħaddiema fl-isptar. Fil-fatt u bħal tefa l-ballun f'saqajn il-ħaddiema meta qal li la darba qed tiżdied il-popolazzjoni għandhom jiżdiedu s-servizzi. La dubju ta' xejn li meta l-popolazzjoni tal-pajjiż tikber irridu nżidu servizzi. Din l-istrateġija tal-Gvern Laburista tistona mal-pożizzjoni tal-MUMN li ilha żmien twil tiġbed l-attenzjoni fuq il-fatt li l-ammont enormi ta' barranin qed iġib miegħu pressjoni kbira, inkluż fl-outpatients.